Fl-aħħar sigħat tidher li s-sitwazzjoni fil-Partit Laburista qed tkompli tigrava sew e kif qed ikompli joħroġ fil-beraħ il-ħmiġ politiku f'din il-ġlieda għal-leadership. Elezzjoni li se ssir is-sibt fi 13 post differenti bil-votazzjoni tagħlaq fit-8 ta' filgħaxija. Net News u informat li għalkemm hemm aktar minn 17,500 membru eliġibbli li jivvotaw, sorsi tagħna qed jgħidulna li diversi tesserati laburisti lanqas biex ġabru d-dokument tal-vot u għalhekk in-numru ta' votanti se jkun ferm anqas minn 17,000. F'dawn il-jiem komplet tiddomina l-aktar il-pożizzjoni ħarxa tal-Ministri u s-Segretarji Parlamentari favur Chris Fern b'dawn jużaw lil nies qrib tagħhom fis-segretarjati rispettivi biex jikkonvinċu lit-tesserati jivvotaw lid-Deputat Prim Ministru. Fost dawk li qed iċemplu direttament lit-tesserati hemm l-eks Ministru Konrad Mizzi li sa mill-ewwel jum tal-kampanja iddikjara l-appoġġ tiegħu lil Fern. Minnaħa tiegħu l-eks Ministru ħeġġeġ lin-nies qrib tiegħu biex iċemplu lil partitarji ħalli anke huma jivvutaw lid-Deputat Prim Ministru. Persuni li tkellmu ma' Net News spjegaw li mill-Ministeri qed ikunu mwiegħda diversi pjaċiri fosthom saħansitra jobs mal-Gvern. Dan jottu kollha l-Konrad Mizzi għalkemm m'għadux Ministru iżda aktar xax jaf li jekk jirbaħ Fern u stess se jinħattar kap eżekuttiv tal-Air Malta. Dan kollu qed juri kemm kellu raġun Robert Tabela meta fil-bidu ta' din il-ġlieda qal li l-Partit Laburista kien qed jippjana patt imxajtan b'kollox idur mal-fatt li Chris Fern jieħu post Muscat fit-tmexxija tal-partit. Il-ġlieda fil-Labor tant ħraxet li anke l-assistenta ta' Fern, Paula Kawki, it-tifla ta' Gino Kawki, spiċċat tattakka pubblikament lil oħt il-mara ta' Robert Tabela, fil-waqt li chairperson tal-Midja Laburista Jason Mikallef għad tal-aħħar sigħat ixerred diversi allegazzjonijiet dwar dawk li sejjaħ manuvri u nofs veritajiet. Dan kollu qed iseħħ fid-dawl ukoll tal-akkużi mill-kamp ta' Robert Tabela li fil-jiem li għaddew allegaw li l-proċess elettorali u imbabas, xi ħaġa li għall-Partit Laburista mhijiex ġdida, partikolarment meta wieħed jiftakar fl-akkużi tal-eks Ministru Lino Spiteri li kien għamel l-istess akkużi fl-elezzjoni li kienet waslet għal ħatra ta' Alfred Sant fl-1992. U aktar riċenti meta fl-2008 Muscat ġie elett mexxej, il-Partit Laburista għadda minn sitwazzjoni bħal ta' din is-sena, speċjalment meta l-magna tal-partit appoġġjat għal kollox lilu kontra George Tabela, missier l-istess Robert Tabela.